Rainer Mader, Ġermaniż li kellu għal qalbu ħafna lil Malta u lil Maltin. Rainer, il-bieraħ reġa' wasal Malta qalb tagħla. Rainer, ta' 42 sena, dalgħodu qam u ħareġ. Meta f'daqqa waħda, fit-triq it-torri f'Taslima, ittajjar minn karozza u miet ftit wara fuq il-post. Rainer Mader kien membru tal-Association of Model Engineering. Tkellimna ma' Paul Gallia, ħabib ta' Rainer. Rainer, ħabib tagħna, jiġi Malta darbtej f'sena u ġili anke aktar. Raġel kapaċissimu biex jagħmel modelli, ġie esebizzjoni li nagħmlu regolari l-modelers ġew Malta, partikolarment l-Association of Model Engineers. Rainer mismana, weħelmana, ħabb il-Malta, ħabb il-Maltin, kien jieħu pjaċir jagħmel modelli ta' vetturi militari, però ma kienx jonqos li jagħmel xi vetturi relatati ma' Malta u l-Maltin. Rainer kien bniedem partikolari, bniedem illi meta tara wiċċu tħares lejn wiċċu u tħares lejn għajnejh, kellu tbissima u ħarsa partikolari ħafna ħafna. Wishing everybody well. Dik il-tbissima, dik il-ħarsa, tifel f'pabli immens, jipprova jgħin il-kulħadd jekk inti anki minn hawn Malta tgħidlu isma' qed infittex it-tali mudell, qed infittex it-tali ħaġa. Mhux imur jixtriha biex jibatilek. He makes sure illi l-ewwel darba li jkun nieżel Malta, ġifieri fi ftit xhur, se tkun għandek u se jniżżililek miegħu hekk kitiba. Ħabb ħafna lil Malta, ħabb lil Maltin, impeccably. Impeccably. Naħseb li kieku ma kinux minħabba l-ġenituri tiegħu lilhom u madbar ma naħodix bi kbira biex kien jipprova jiġi għajxa Malta. Dak kien Rainer. Dawn huma l-memorji li għandna. Dwar Rainer, tkellimna wkoll ma' Fiona Vella, blogger u li ltaqet miegħu fuq xogħol. Kont intqajt miegħu għaliex kienu qaluli li kien Ġermaniż li jħobb ħafna lil Malta u kienu wkoll wieħed mill-membri ta' qda ta' modelli għaw Malta. Fil-fatt kien saħansitra jagħmel xi modelli tax-xeni ta' Malta. Kont intqajt miegħu, kien bniedem veru tħuli. Niftakar kien qal li fil-1999 kien l-ewwel darba li ġie Malta u l kienet love at first sight mill-ewwel. Kien għamilha f'moħħu li jibda jiġi darba fis-sena Malta. Tant li kellu kalendarju ta' Malta għalli fuq ix-xogħol ta' kemm nagħmel photocopies inżommu qudiemi u narah. Kien anke jitgħallem il-Malti biex jitgħallem il-lingwa għalli l-għana tiegħi niġi u nissorprendihom għax kull darba nkun tallem xi ħaġa ġdida. Meta smajt l-aħbar illum bqajt iċċastata kien għadu kif wasal il-bieraħ. Niftakar kont għatlu tiġik frasek li xi darba li tiġi toqgħod dan il-pajjiż tħobbu tant u kienet l-aħħar ħaġa qabel intervistajtu qalib li għal-Malti għalli għalissa daħolma. Murejlu li fil-realtà Malta kellha tkun l-inkubu tiegħu għax kellu jitlef ħajtu għaw. Rainer, Ġermaniż li ħabb il-Malta u li miet f'Malta.